Allura maħna u tinsewx il-kompetizzjoni tar-Rock Strevil it-Lewissa fejn għandkom l-opportunità li tistgħu tirbħu 500 euro. Iva, 500 euro voucher grazzi l-Rock Strevil għażu destinazzjoni li tixtuqu nammorru u inti tirbaħ 500 euro. Nfakkarkom il-rebbieħa se nħabruhom minn hawn u ftit ġimgħat oħra f'nofs Marzu ikollna r-rebbieħa ta' il-kompetizzjoni u ikollna r-rebbieħa nħabruha fuq sibtek ta' persuna li ħatirbaħ 500 euro x'tonfaq għall-vaganza li triti tagħżel fejn tixtieq tmur. Tinsewx ukoll il-kompetizzjoni li għandna kollha fejn tistgħu terbħu ħafna ħafna rigali fuq Facebook dawk huma tagħkom, għandna ta' Karpiża, għandna mill-ġid il-basket ta' Kendra and Kylie, itlu hemmhekk għamlu like u dak il-basket jista' jkun tiegħek sempliċiment like fuq ir-ritratt u kumment tal-fiħa li tirbaħ. Ħan il-qamija issa nista' ngħid minn ħadd ma jħu għalih, per din hija waħda mill-karatri li nkun qed nistenna fuq l-arruża jien, għax iġib naqru morizmu hija hekk għandha karattru sempliċi ma fl-istess waqt. Jiena preżenta wkoll hekk lil diversi nies u fuq kollox hija interpretata wkoll minn attriċi vera brava. Sinjuri, nagħtu merħba lil Liberat fil-verità jisimha Gabriella Parsons. Nagħtu merħba fuq sibtek. Hello. Hello. Kif aħna? All right, tajjeb. Wa pjaċir tiegħi. Grazzi. Mela. Użani ħana billek it-te. Thank you. Kompluta. Mela ħalib, all right. Normali, tajjeb. Tajjeb. Ok, mela xi kien hawn minnu minn għall-lattoż juwe. Grazzi Sonja tal-ħalib. Thank you ħafna. Liberat. Min jaf kemm qalulek għala kemm tgħid. Min jaf kemm qalulek. Żejn. Tajjeb. Mela, minn jaf kemm qalulek qed tagħmel dil-parti vera tajba. Le, jajdu li ħafna nies, il-feedback li kelli vera, vera tajjeb. Tipo darba per eżempju kont tiċ, ġiet mara fuqi, ma nafix. U ija fejn li vera tanna, ni taqbad ni buċċi stiċi tifla zaħira, kem li gusta, kem li deħelo. U fil-verita u kol, għandek senna għadda xe tamel ħabba l-majk ta' tajjebek. Ok, alright, sorry. Ma importax li nħanġawum. Fil-verita, għanda karattru kif semmejt, illi huwa vera sempliċi, però li tuħu pjaċir, jinnu huwa pjaċir ma ta' tiġi liberat, għax nafli għalli taħxi naqra u kol, għax l-awtriċi l-għamlet tajab u kol odrin semmela minna unnek illi daħlet u kol dik il-naqru morizmu. Inti, il-offer ta' kollox fil-verita. Comic relief u jkun hemm bżonn. Kun jomok Parsons. Dakku. Mhux stage ngħid dawwa kun jomok vera. Le, kun jomok vera. Ta' miż-żewġa. Mela kont bord, mort Parsons, ġifi bidla daqsxejn. Kont ħali. Maltija. Kont nofs id-direttorju, spiċċajt issa naqra. Waħda mill-ftit fil-verita. Hemm ħafna bħalek, ta' jaħsbu li huwa stage name, bil-faġġili anke pereżempju jew biex ħalsuni u saqsuni fiċ-ċekk jekk għamluħx Isma Parsons, nikteb, iva mela. Gabriella Parsons, ek. Jessa kħed tisma, fi ċelebri. Għalix li, għara kollox. Nafu kwa li l-inti għallima. Ekku. Tal-Franċis u drama fi skola sekundarja tal-Bniet. Però nafu kwa li drama ta' milax minn qalbek. Però, xie kultant u koll, ma tażilx il-partijiet kolla li għatuk minħabba. Iva, ovvjament ix-xogħol natura ta' xogħol li hu naħdem ma' teenagers fi skola tal-Knisja wkoll. Allura ċerta partijiet li forsi ġejt mofruta fil-passat għalkemm forsi kienu jkunu interessanti għatlura minħabba n-natura ta' xogħol tiegħi. Ma' liberat. Liberat right. U fil-verità li tkun għallima u tkun ħafna mill-għallima jkunu naf ħafna li huma jirrexxaw huma atturi fil-verità. Mhux daqshekk faċli għax tkompli ma' tfal. Però fl-istess waqt ikun hemm limitu. Ġifieri niċċajtaw mod, jgħidulek proset, però mbagħad tibqa' dejja. Kummenti dejjem jgħaddu ovvjament u għax huma iż-żgħażagħ jisegwhom ħafna dramas. Imma niċċajtaw waħda mbagħad inkomplu bil-lezzjoni. Semmejna drama, Gabriella. Għana, mis-għus tampar xurxin fil-verita, pero il-drama fi zminna, nista ngħid jiena meta kont anka fil-primarja, sfortunatament, kont inħobb nidħol l-emula u anka nippreżenta l-Prize Day jiena ġifieri immaġina ta' daqshekk żgħira, ma qabel kienet jekk inti ħadd mur pereżempju drama, isek mhix xi professjoni, imma pjuttost li qed taħli l-ħin mill-affarijiet akademiċi l-oħra. Mentri l-lum tal-limna u fil-fatt hekk kellu jkun minn qabel imma s-soċjetà tinbidel. Il-drama hija parti mill-karattru.
jina li jaħarġit l-karattru tijaj, mux id-drama bis, manka televizjoni. Dikki, dikki, eżat, jina u kol, zaħira, bdejt zaħira ta' 14 sena, imma kienu ġewa kelmuna darba l-iskola, ġbaq ma konċi naf li jeżistu drama courses u drama schools u ek, ma ġewa kelmuna darba l-iskola u vera interessajt ruħi, u nfaka bdejt nirdila, mur. U speċi ta' ankura ġitni l-immur, imma bċikka ġit, ġifiri, għax kiku Kieku ma ġewx ikellmuna dak nhar l-iskola, forsi qatt ma kont inkun naf li teżisti drama skola, qatt ma kont interessa ruħi u qatt ma kont nasal fejn illum mhux hekk. Ġifieri bis-saħħa tal-mami li aċċetta dak iż-żmien. Mhux hekk, mhux hekk mela. Wasalt fejn wasalt kemm mill-qasam tar-rixtar anke bħala attriċi. U fil-verità anke li tgħallem id-drama. U meta tgħallem id-drama, tara fir-realtà tfal li vera joħorġu l-karattru tagħhom? Ħafna. Kultant tkun qed nitkellem ma' kollegi oħrajn u jgħidu li dik it-tifla pereżempju vera kwieta, vera riservata, ma tippartipax, ngħidhom is-serjetà, fil-lesin tiegħi jiena ntija r-rwol u toħroġ mill-karattru li intom taraw fil-klassi hemmhekk bil-qiegħda tisma'. Anzi tkun kapaċi tkun kapaċi tagħmlux inħeġġiġhom kemm jista' jkun u niprofa nallimhom nagħtihom skills li nagħtihom konfidenza fihom infushom. Għax id-drama wara kollox diki, mhux kulħadd ħajsir attur, imma li tik il-konfidenza li tmur tajjeb. Se jiġri bil-liberat, nerġgħu lura fuq il-liberat hekk. Bħalissa u qed naraw l-istorja ta' mħabba mal-ġitan. Kemm niggustaj vera. Dik le. Vera jibda jkellimha. Vera minn hemm x'kienet qatlu kanton kantaj. Bella, bella, għax huma ma jiftemux da waħda bil-Malt u l-ieħor bit-Taljan u mbejni ta' ma jiftemux xejn. Dik li fija gustus fija. U għal mi sono nkantato di lei. Mi sono nkantato, għax l-um kantale, kom dit kantale. Dit kantale, mi sono. Daw kum għal affajt vera Halloween li taħan mill-axar. Fid-drama da' sek serja li kunem dak l-spont li janka barra Malta naraw ħafna. Li kunem dak il-karattru li joħroġ iktar ferriħi u iktar sempliċi mill-oħrajn taraw kol differenza. Aħna ħana raw xena esklusiva ta' sejġri kif namlu kull nhar ta' sibt. Nurukom dejjem sejġri, biċċa sew, nieħdu idea għaliex ħafna jgħidu li wkoll tara, issa ħajkun hekk, issa ħajkun hekk. Naraw sejġri nhar it-tlieta li ġej waqt l-arusa. Ejjew. Wasalli għal widnejja liberat li inti kont qed tintaqa u taf sewwa il dan wieħed ċertu Sur Domenico. Anki qabel il-mewt ta' Bettina. Jien m'għamel xejn ħażin daqshekk. Is-Sinjorina Bettina kienet taf li nibtet dir-relazzjoni bejnek u bejn dal-ġitan. Jista' jkun hekk, ma nafx. Forsi nsejt tgħidilha. Forsi ragħadkom undunat bir-relazzjoni ma ħadix pjaċir. Is-Sinjura Lucrezia kienet taf? Le, ma nafx. U żgur li ma tafx. Għax kieku ma kienx tuħu pjaċir is-Sinjura tkun taf li jien qed tinnamra ma dal-ġitanux. Le jħassra, jien qatt ma pruvajt naħbi xejn lil ħadd, naħlef, m'għandix naħbi jien. Imma l-aħħar darba li tkellimna, insejt tgħidli li tafu sew da Sur Domenico u kombinazzjoni Ankun esa jajdli. Ħalini di liberat, eh? Xkull wahra ridħol fija u dak il-karattru. Ma kisaħlek xutte, xaħdan palla, u li wara bdun ħajna. Mela, grazzi ħafna l-Gabriele li kienet maħna su nafu kol, ħna permezz u kol ta' daw s-seċeti kun nafu kol l-atturi minn aspet differenti u kol. Għalik u kol għanna regali, grazzi l-James Caters, għanna l-Ikel, grazzi u kol l-Golden Rose Beauty Cosmos, għandu u kol selezzjoni ta' make-up, grazzi ħafna l-Sinjora Jacqueline Magro, tim kollu ta' Golden Rose, u kif u kol għandek il-Fjuri, grazzi l-Romano Kassar, u għandek u kol il-Crips Salati Prezzjoni. Biex waqt li toqgħod tara l-arusa, toqgħod tgħid xi ħaġa wkoll. Gerrem xi ħaġa wkoll. Grazzi ħafna Gabriele u gwerek ħafna affarijiet bih kemm fil-ħajja personali kif ukoll. Fil-kera tiegħek aħna nkunu magħkom minn hawn u ftit ieħor fejn għandna l-ġejjellerija ma' Mark Vassallo għandna ħafna iktar mistednin. Ibqgħu magħna.